Il-parroċċa mżejna l-festa tal-patrun, Sant'Andrija meqjum mill-Ħalluqin, illum il-festa titolari tiegħu. Għal-festa dis-sena grupp minn Gricignano di Aversa, lokalità fir-reġjun ta' Caserta l-Italja, li l-qaddis patrun tagħhom huwa Sant'Andrija. U fjum il-festa firmat il-ġemellaġġ li kompli qarreb lil-Ħalluqa u lil Gricignano di Aversa aktar lejn xulxin. Jagħti lok tajjeb biex tkompli s-saħħaħ relazzjoni tajjeb ta' bejnietha. Naturalment, il-kultura minn hija għax l-istess Gricignano jiċċelebraw l-istess festa ta' Sant'Andrija, allura wieħed nesperjenzaw il-kultura ma' xulxin. L-firmar tal-ġemellaġġ sar mis-sindku ta' Ħalluqa George Kembri, il-kappillan tal-parroċċa l-kanonku Michael Zamit u s-segretarju tal-Fratellanza tas-Santissimo Sagrament Neil Zamit. L-irwol tal-Fratellanza għalkemm inbidel xi ftit minn meta twaffqu, xorta waħda huwa validu għax jagħti ħajja u impenn sieħ fil-parroċċja tagħna. Issa ovvjament, apparti l-impenji matul is-sena, bħal dan il-każ tal-lum li ġrajja importanti ħafna lina, nagħmlu kuntatti ma' barra minn Malta, ma' pajjiżi u bliet oħra barra minn Malta, speċjalment l-Italja, fej hemm il-kult ta' Sant'Andrija. Il-kappillan tal-parroċċja ta' Ħalluqa l-kanonku Michael Zamit ifisser lil Sant'Andrija bħala l-apostlu li għallem lill-insara jkunu evangelizzaturi, iwasslu l-familji u l-komunitajiet lejn Ġesu. Sant'Andrija huwa l-ewwel apostlu għaliex Ġesu sejjaħ lilu biex ikun l-ewwel apostlu tal-Knisja. Meta nsibu fl-Evanġelju skont San Ġwan, Ġesu jara l-indrimi xi warajh u jgħidlu ejja wara. Minn dakinhar Sant'Andrija jieqpa warajh u mhux biss ma l-ewwel ħaġa li jagħmel jieħu lil ħoħ Pietru, li Pietru jsir ukoll il-mexxej tal-Knisja. Il-parroċċja ta' Ħalluqa dedikata lil Sant'Andrija Apostlu twaqfet fil-15 ta' Mejju 1634.